Din hija t-tieni darba f'din il-leġislatura li l-Kamra tad-Deputati qed tintalab biex tgħid jekk għandix fiduċja fil-Gvern ta' Lawrence Gonzi. Fil-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni għal id-dikjarazzjonijiet tal-aħħar jiem jolqtu fil-laħam il-ħaj il-punti li jqajjem il-Partit Laburista dwar il-fallimenti tal-Gvern preżenti. Mill-politika tal-intern għal politika tas-saħħa u mill-politika fil-qasam tal-ġustizzja għal qasam tal-enerġija. Joseph Muscat qal li l-kejli fuq ser ikun deċiżi l-vot ta' sfiduċja fil-Gvern huwa dak li semma l-Prim Ministru nnifsu il-ħadd filgħodu f'Ħażebbuġ. Iġifieri soluzzjoni ċara għat-tul u mingħajr kundizzjonijiet. U l-istabilità irid joħroġ minn vot ċar fejn il-Gvern mill-bankijiet tiegħu irid ikun kapaċi jeleb din il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Joseph Muscat jgħid li hemm tliet xenarji. L-ewwel li d-deputati kollha tal-Gvern jivvutaw kontra l-mozzjoni. Riżultat ċar, imma skont it-tliet kejliet tal-Prim Ministru mhux bil-forsi kun għat-tul li jista' jserraħ moħħ in-nies. Bl-istess mod għal Joseph Muscat ma nistgħux nassiguraw li jkun vot mingħajr kundizzjonijiet. It-tieni xenarju huwa li l-mozzjoni ta' sfiduċja iġġib l-istess voti favur u kontra. Joseph Muscat għal li skont it-tliet kejliet tal-Prim Ministru ir-riżultat ma jkunx ċar, ma jkunx għat-tul u ma nkunux nafu jekk fihx kundizzjonijiet. U għalhekk anke dan ix-xenarju ifalli tnejn mit-tliet kriterji li jagħmel il-Prim Ministru. It-tielet xenarju huwa li l-mozzjoni ta' sfiduċja iġġib maġġoranza ta' voti. Riżultat ċar li fi kliem Joseph Muscat għandu jwassal biex jiskattaw il-mekkaniżmi kostituzzjonali. Speċini ngħid sur President illi bil-mod kif għadni kif esponejt. Is-sitwazzjoni ma tantx tidher sabiħa. Ma tantx tidher sabiħa fuq il-kejl li poġġa lilu nnifsu u din tista' tkun kwistjoni kostituzzjonali iva imma żgur diġà kwistjoni politika. U l-kejl politiku li poġġa lilu nnifsu il-Prim Ministru ħanżommuh accountable fuq. Joseph Muscat għalli matul id-dibattitu fil-jiem li ġejjin, l-Oppożizzjoni ser tisma' l-argumenti tal-Gvern dwar kriżi politika li tista' tiġi kriżi kostituzzjonali. Temm jgħid li rridu nkunu nisa u rġiel u nerfgħu responsabbiltà tad-deċiżjonijiet li jittieħdu.